Insellmulkom. Nixtiequ nibdew il-ħsieb tagħna llum billi nirringrazzjawkom tal-telefonati, tal-messaġġi, tal-emails li b'xi mod jew ieħor matul din il-ġimgħa kkomunikajna flimkien fejn għaddejna kelma ta' tama, ta' kuraġġ il xulxin. Imma nixtiequ nirringrazzjawkom ukoll għaliex matul dawn il-jiem konna ta' sapport ukoll fit-talb għal xulxin. It-talb illi jkompli jaqadna, it-talb illi jkompli jagħmilna knisja illi qiegħda tiġi akkumpanjata mill-Mulej Ġesu. Illum il-Knisja fil-5 ħadd tar-Randan tatina l-episodju tal-mewt ta' Lażru fejn Marta u Marija jibagħtu messaġġ il Ġesu illi ħuhom qiegħed ħażin, illi mbagħad ħuhom miet. Wara 4 ijiem Ġesu jitla' lejn Betanja u jmur iżur lil Marta u Marija. L-isem Lażru ifisser Alla jgħin. Alla jixtieq jgħinna, anka fiċ-ċirkustanzi li ninsabu fihom, anka jixtieq jgħinna Alla meta aħna wkoll ninsabu il-bogħod minn xulxin għal ġid tas-saħħa ta' xulxin. Alla jixtieq jgħinna, jixtieq ikompli jieħu ħsiebna, jixtieq jakkumpanjana, jixtieq jgħidilna la tibżax dak li l-Papa qalilna nhar il-ġimgħa fil-messaġġ tiegħu ġewwa l-Vatikan. Betanja. Ġesu jmur Betanja u l-belt Betanja tfisser dar ta' tbatija. Ġesu jixtieq jidħol fit-tbatija tagħna. Ejjew ngħidu l-verità, l-koll għandna tbatijiet tagħna. Il-koll għandna tbatija illi mhux biss dik li ġejja mill-esperjenza tal-ħajja, ma tbatija li għaddejjin minnha bħalissa. Din it-tbatija Ġesu jixtieq jidħol fiha biex u jagħtina l-kuraġġ u jimlina bit-tama tiegħu u jerġa' jagħtina il-ħajja. Ejjew inħallu din it-tbatija li għaddejjin minnha bħalissa tkompli tgħinna nirriflettu sabiex nikxfu s-sabiħ tal-familja tagħna, nikxfu s-sabiħ tal-familja kbira tagħna li hija l-Knisja, jinkixef is-sabiħ tal-fidi tagħna illi aħna nemmnu f'Ġesu. Nixtieq naqsam magħkom messaġġ li jħobb jgħid il-Papa meta jgħidilna biex meta nkunu flimkien ma ngħiddejqux ngħidu l-kelma grazzi. Bħalissa ninsabu fil-familji tagħna u aktar ma jtul iż-żmien aktar nibdew forsi nieħdu lil xulxin for granted. Għalhekk ejjew napprezzaw qalb ta' gratitudni dak li qegħdin nagħmlu għal xulxin u nirringrazzjaw lil xulxin. Meta noqsu lil xulxin ma nibżewx ngħidu l-kelma aħfirli u bl-umiltà kollha quddiem il-bżonnijiet tagħna, quddiem il-limitazzjonijiet tagħna nużaw il-kelma jekk jogħġbok għal dak li għandna bżonn. Ejjew inħallu lil Alla jkompli jmexxina, jimlina bil-kuraġġ tiegħu. Ħalli l-qawwa ta' Ġesu meta niltaqgħu flimkien biex nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla madwar il-mejda tad-dar inħallu lil Ġesu jimlina hu bit-tama, jimlina hu bil-kuraġġ. Nistedinkom biex għada il-ħadd naqsmu il-kelma ta' Alla flimkien u naraw Ġesu x'jixtieq jgħidilna aħna u nitolbu bħala familja fid-dar. Għal-grazzja tal-Alla qed niġu ħafna talbiet minn għandkom biex nitolbu għall-intenzjonijiet partikolari, pereżempju għat-tobba u nurses li qed jaħdmu l-isptar għal dawk li jmexxuna jew għall-familji li għandhom ċertu bżonnijiet jew anke għalikom personali. Komplu batuna minn dawn it-talb ħalli fil-qudisa ta' kuljum inkomplu noffru l-qudisa għal dawn l-intenzjonijiet. Qed nissuġġerixxu li f'kull dar ikollna prayer corner, post fejn nistgħu nitolbu flimkien anke nqazzu l-jum tal-ħadd, nieħdu l-Bibja f'idejna u nsibu l-qari tal-Vanġelu jew nużaw il-links li batnilkom fil-email. Konna xi xbija tal-Madonna jew tal-Kruċifiss biex jagħmlu xema mument fejn nistgħu nqazzu l-jum tal-ħadd. Iż-żgħażagħ batulna eżempji ta' prayer corners li huma stess għamlu fid-djar tagħhom biex inħeġġu li xulxin ħalli nżommu r-ritmu tal-liturġija minn ħadd tal-ieħor. Nissuġġerulkom ukoll li tikkuntattjaw lil persuni li huma jżis għalikom, il-familjari li forsi minħabba ċirkostanzi m'għadniex niltaqgħu, nkomplu nieħdu ħsiebhom. U jekk hemm xi familji li tafu li għandhom bżonn għajnuna anke materjali, nitolbukom tgħidulna ħalli jew nirreferi jew nistgħu nagħtu l-għajnuna aħna stess. Grazzi ħafna, nkomplu ntolbu għal xulxin.